Illum qed ninawguraw dan il-proġett pilota f'Santa Luċija. Proġett pilota importanti ħafna fejn bħala korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma qed niżguraw il-konservazzjoni tal-ilma. Aħna mhux biss jinteressana li nipproduċu u nbijaw l-ilma, imma ovvjament dejjem irridu naraw u niżguraw l-użu bil-għaqal. Ovvjament aħna bħala korporazzjoni permezz tal-smart meters li għandna installati għand in-nies għandna id-data u permezz ta' team speċjalizzat li għandna li jaħdem fuq AI nafu il-leakages u r-rata ta' leakages li għandhom in-nies wara il-meter tagħhom. Permezz ta' inizjattiva li għandna bħala korporazzjoni għandna on a monthly basis darba fix-xahar qed ninfurmaw in-nies bil-leakages biex ovvjament in-nies huma jqabdu plamer ta' fiduċja tagħhom u jirranġaw isolvu dan il-leakages. Ovvjament l-inizjattiva li qed nagħmluha aħna qed nippruvaw nippreemptjaw daw l-ħsarat, daw il-leakages billi nibdlu il-valv tat-tank ta' fuq il-bejt tan-nies free of charge b'xejn. Dina inizjattiva proġett pilota bħala korporazzjoni biex ovvjament inqablu l-ammont ta' leakages qabel u wara biex dejjem naraw li daw jitnaqsu u dejjem niżguraw l-użu bil-għaqal tal-ilma. L-ambjent hija priorità kbira għall Kunsill Lokali ta' Santa Luċija u għalhekk tħanna bisħab mal-Water Service Corporation biex nifrankaw il-ħela tal-ilma. Il-Water Service Corporation qed ikun qed iqassmu dan il-foljet fir-residenti kollha ta' Santa Luċija min huwa interessat jirreġistra kif hawn miktub hawn ġew fuq il-website jew inkella jċempel il-free phone biex ikun jista' jinstalla dan il-mekkaniżmu ġdid biex jifranka l-ħela tal-ilma minn fuq it-tankijiet ta' fuq il-bejt.